Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Sejrin niċċelebraw l-Ewkaristija, bdejna iż-żmien ta' matul is-sena. Nhar it-tnejn għalaqna żmien tal-festi tal-miliet. Issa qegħdin fi żmien ngħidulu żmien matul is-sena. Difatti anke l-kulur ara bdejna bl-aħdar. U ndumu hekk sa nhar it-tlieta biex l-għada jibda r-Ramadan. Dan huwa kollu żmien ngħidulu ta' matul is-sena. U qegħdin fl-ewwel ħadd ta' matul is-sena. Nista'dinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Min-naħa tiegħi se nofru qudisa għall-erbieħ ta' Margherita, Giuseppe u Joseph. Biex inkunu dan jistħoq ilna ngħidulu mulejjenna, dawwalna u aħfrilna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, għati widen għat-talb u li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna inkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien iż-żagħżugħ Samwel kien jaqdi l-mulej ma' Eli. Imma l-kelma tal-mulej kienet rari f'dak iż-żmien, ftit kien hemm deritt. Ġara li jum wieħed Eli kien mistrieħ f'postu għax għajnejh kienu bdew jintfew u ma kienx jista' jara. Il-mużbieħ ta' Alla kien għadu ma ntefix u Samwel kien mindud fit-tempju tal-mulej fejn kien hemm l-arka ta' Alla. Il-mulej sejjaħ Samwel u dawn wieġeb, hawn jien, u mar jiġri għand Eli u qallu, hawn jien, għalfejn sejjaħtli. Wieġeb, ma sejjaħtlekx, erġa' mur imtet, u reġa' mar jorqod. Wis-sok tal-mulej jisejjaħ Samwel, u Samwel qam u mar għand Eli u qallu, hawn jien, għalfejn sejjaħtli. Wieġeb, ma sejjaħtlekx ibni, erġa' mur orqod. Samwel kien għadu ma rafx il-mulej u anqas kienet għadha ma tarfitlu il-kelma tal-mulej. Wis-sok tal-mulej isejjaħ Samwel għat-tielet darba u dan qam u mar għand Eli u qallu, hawn jien, għalfejn sejjaħtli. U Eli fehem li l-mulej kien qiegħed isejjaħ iż-żagħżugħ. U qal Samwel, mur orqod, jekk jarġa' jsejjaħlek wieġeb, tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samwel mar jorqod f'postu, u l-mulej ġie waqaf ħdejh u sejjaħ bħal drabi. Bħal drabi oħra, Samwel, Samwel, u Samwel wieġeb, tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samwel kiber u l-mulej kien miegħu u ma ħalla ebda kelma milli qal tmur fix-xrejn. U Iżrael kollu minn Dan sa Birsaba għaraf li Samwel kien tassew profeta tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu għam jiem mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek flimkien. It-tamajt b'tama qawwija fil-mulej
u niżel ħdejja u sema l-għajta tiegħi. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu u ma jmurx mal-gburin motija għal-gideb flimkien għamnijin mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jien qed għamnijin ġej flimkien għamnijin mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Flimkien għamnijin mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xoftejja ma żammejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu. Flimkien għamnijin mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġakbu u Ġwanni jan Xmun u Indri. Issa omm il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu bija. Resaq lejja qabada minn ida u qajjimha u d-deni ħallija u bdiet isservihom. Fil-għaxija jinbagħad finżul ix-xemx ħadulu qudiemu lil dawk kollha li kienu morda jew kienu maħkuma mix-xitan. U quddiem il-bieb inġabbret il-belt beħġara u fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ għadd kbir ta' xjaten li ju ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. L-għada filgħodu kmieni qabel ma żerna qam ħareġ u mar f'post imwarrab u qgħad hemm jitlob. Xmun u sħabu oħrajn marru ifittxuh. Kif sabuh qalulu kulħadd jistaqsi għalik u qalilhom ejjew immorru band oħra fil-irħula tal-qrib ħalli nipprid kemm hekk ukoll għax għalhekk ħrixt. U dar il-Galilija kollha jippridka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-mulej. L-ewwel lezzjoni bdejna naqraw siltiet. Mhux il-ktieb kollu. Mill-ewwel ktieb ta' Samwel. Il-bieraħ minn sema l-Qudies waħdu jiftakar. Ommu Anna marret fit-tempju ta' Silo għadna naqqas aħna Ġerusalem iktar minn 1000 sena qabel Kristu. Silo marret kien hemm l-arka marret titlob biex Alla jiftakar fija u jagħtiha tarbija. U kienet titlob hekk vuċi miksura taf kważi tantu veru li l-qassis Eli kien goff Alla x'ġej tagħmel hawn mela fis-sakra għaltlu x'fis-sakra għaltlu hemm mara qalba mhu ġewwa ġejt nitlob u nduna li kienet Alla għamel kuraġġ Eli lill-Anna Alla l-mulej jiftakar fik żgur u tik tarbija. U t-tarbija waslet u semmitu Samwel. Alla
Dawk l-ismijiet jismiċċaw bil-El, Gabriel, Mikel, Nataqel, dejjem hemm Alla imdaħħal. Sam-el, lajtu minant Alla. U l-weda kienet li jekk jagħtija tarbija tieħdu tieħdu tikkonsagrah fit-tempju u wara 3 snin x'infattmitu din is-silta tal-bieraħ jew ftit qabel il-bieraħ qabel ma splejn ħadutu fit-tempju, sewwa difatti jara x'qal kif beda l-vers. F'dak iż-żmien iż-żagħżugħ Samwel, vera ma għadux kien sar żagħżugħ. Kien jaqdu l-mulej ma' Eli fit-tempju. Arka mu sabiħ, ma' Eli. Issa frażi fonda jen fittix il-kummentarji dal-għodu kmieni xi tfisser. Imma l-kelma tal-mulej kienet rari f'dak iż-żmien. Xi tfisser dik? Il-kelma tal-mulej kienet rari. Rari komuni jew rari. Ġifieri l-mulej kien għal xi naraw ukoll għal xi raġunijiet ma kienx għadu iwassal xi rejt jgħid lin-nies kienet rari. Għaliex jgħidulna l-kummentari tal-Iskrittura għaliex? Għax qabel din is-silta naqraw li Eli il-qassis kellu żewġ tfal, Ħofni u Finħas. U kienu żewġ tfal xellerati. Kienu jabbużaw għax missierhom il-kbir, il-qassis jagħmlu li jridu. Ħaniqafaw. U kienu allura l-kelma tal-mulej minħabba fihom kienet rari. Ma din id-darba il-mulej tkellem issa. U għandna tkellem ma' min? Ma' dan iż-żagħżugħ ma' Samwel. L-ieħor kien xieħ, ara x'jgħid, għajnejh kienu bdew jintfew. Eli dan, Eli, Eli. U ma kienx jista' jara. Din ukoll sabiħa, semewwa. Il-mużbieħ ta' Alla kien għadu ma ntefiex, dik tafu xi tfisser aktarx li fit-tempju anke ta' Silo u anke quddiem ta' Ġerusalemm, quddiem il-kelma ta' Alla, kien ikun hemm il-lamper jixel bħalma aħna għandna dejjem il-lamper quddiem l-Ewkaristija, il-preżenza ma tix tkun bozza ta' ħaġa ħajja, iż-żejt jew bix-xema, lampier. Sewnek għalax qal. Il-mużbieħ ta' Alla kien għadu ma ntefiex, kien għad baqa' dawl fit-tempju. Għadhom jagħmluh il-lut dejta rispett lill-kelma ta' Alla. Alla qed ikellemni permezz tal-kotba. U Samwel kien joqgħod hemm jgħix hemm, jiekol hemm jorqod hemm fit-tempju, kien hemm post fejn. Mindut fit-tempju tal-mulej. U fit-tempju tal-mulej kien hemm l-arka. U hawnhekk bdew il-viżjonijiet, il-kliem. Alla ħajwassal messaġġ lill-Eli wara din il-lezzjoni ta' ma qrajniex se jgħidlu permezz ta' dan iż-żagħżugħ. Wieħed rieqed u l-ieħor ikellmu Samwel, Samwel. Hawn jien u Samwel ħaseb li qed isejjaħlu u mar kelmu, alloj, mar jiġri, jara, mar jiġri. Allu hawn jien, allu għalfejn sejjaħt li. Eli għallu ma sejjaħtlek xi ħasra, għallu mur orqod, mur imtet, ħallina ħana orqod jiena wkoll mur. Imma meta Alla jrid iwassal messaġġ. Darba 2 3. Imbagħad wara t-tielet darba Samwel għal hawnhekk ħejja t-tifel tagħna Samwel għandu xi dera, għandu xi viżjoni, il-mulej qed ikellmu, dan ġej fejn it-darbiet. Għallu mela taf kif tagħmel Samwel,
xin tisma' l-vuċi għajdlu tkellem mulej, xi trid mulej, għajdli tkellem. Għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Il-qaddej tiegħek lest li jilqa' jaċċetta il-messaġġ li trid twassallu qed jisma'. Samwel reġa' mar jorqod u l-mulej waqaf ħdejh, kemm hu sabiħ hu, waqaf ħdejh u sejjaħ għal drabi oħra l-aħħar waħda dejn issa. Samwel, issa fl-iskrittura mqazza kemm fil-Antik Testament u kemm fil-Ġdid, meta Alla jsejjaħlek bismek darbtejn jew Ġesu, ifisser ħaġa importanti. Ħantikom eżempji imma l-ħejna hawnhekk jiġri wisq. Meta kien tkellem mill-Abram, għallu Abram, aqbad it-tifel tiegħek. Meta Alla kellem il-Mose minn ġe dak in-nar jaħraq, il-Ktab tal-Eżodu, kapitlu 2. Mose ġennen, kif jafni jaw? Darbtejn. Anki Ġesu, darbtejn, xmun għal Pietru. X-xitan irid jarblek bħal qamħ waqt l-aħħar ikla doħan salluqa. Darbtejn, xmun, x-xitan. Anki meta San Pawl kien sejjer Damasku, kelmu Ġesu u darbtejn. Sawl, għax qiegħed tippersegwi darbtejn. Ekku kollha hawnhekk. Dik mhux kombinazzjoni, tafu idajem, mela mhux kombinazzjoni. Ġifieri ġejja missjoni kbira. Samwel, difatti għaw exclamation ukoll. Għalhekk jiġu naqraw bis-sens meta nitilgħu naqraw, tafux il-kelma tal-Alla. U tieħu nifs. Samwel. U Samwel wieġeb. Tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Għidli xi trid mulej. Bataw l-aħħar frażi ngħidilkom u nieħdu t-tagħlima minnha. U Samwel ma ħalla ebda kelma milli qal il-mulej tmur fi xejn. Inlaħwina kemm hija espressjoni qawwija. Mela allura nitgħallmu li għandna nisimgħu il-kelma ta' Alla. Nisimgħu u nagħmlu dak li tgħidilna l-kelma ta' Alla. Ma ħallix il-kelma ta' Alla tmur fix-xejn. Kien jagħmel dak li jgħidlu Alla. Kien jgħallem għalhekk il-silta tispiċċa. In-nies bdew jgħidu dan tassew profeta għal Samwel, dan tassew profeta tal-mulej. Ejjew ngħidulu l-mulej grazzi tal-li kontinwament lilna wkoll isemmalna il-kelma spirata tiegħu, il-ktieb il-Bibja. Inqumu bil-wieqfa. Il-mulej Ġesu ġie biex ifejjaq mhux biss il-ġisem imma wkoll ir-ruħ. Ejja nitolbu ngħidu salvana mulej. Mulej il-Knisja tiegħek hija mifruda bejn l-insara, ippersegwitati f'ħafna pajjiżi u feruta bid-dnubiet. Saħħaħa u ġeddida nitolbu. Ħafna popli għadhom qed ifittxuk b'qalb sinċira. Ibatilhom nies qalbina li jwasslulhom il-kelma nitolbu. Ftakar f'dawk fostna li qegħdin ibatu fir-ruħ u fil-ġisem, fejjaqhom u dawwalhom fid-dwejjaq tagħhom nitolbu. Għad il-mistrieħ ta' dejjem il-ħutna l-mejtejn l-erwieħ li hemm fil-purgatorju nitolbu. Dawn it-talbiet mulej u oħrajn li aħna nixtieq nesprimu nwassluhomlek permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek għoġbu tatina l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għaddejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek għoġbu tatina l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xogħol tar-Ruħ. Tolbu ħuti ġis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dawn l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilhom minn għandek dak li nitolbu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nizzuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewa u sira ta' sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sid. Bl-emil tiegħek tal-għaġeb seħħ fil-misteru tal-għejd, konna meħlusa mid-dnub u l-madmad tal-mewt, u msejħin għal dan is-sebt kbir nkunu ġens maħtub, saltna ta' assisin, nazzjon qaddis, poplu miksub u li nxandru ma' kollu mkien is-seta tiegħek li sejjaħtina mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-tronu u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qeda qaddis. Osanna. Imbirek. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ għaxretu ibati għal-ħobs. Radlek il-ħajr, ħasam, tali bix-xibli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara li klaħal kalċi jireġa' radd il-ħaj, tali bix-xibli tiegħu qal ħudu biex orbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej, il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj. Għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fit-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqt bit-tama tal-qawmien Margherita, Giuseppe u Joseph, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giusepp, l-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Sant kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Tiġi saltnati. Ikun dak li tfettin fis-sema fl-art. Nofsna ta' kuljum għatina llum. Affrinna dubietna. Ma naqsru minnu ħati għalina. Ma daħalniex fil-ġrid. Taħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, il-paċi magħkom. Ħaruf ta' Alla tneħħi d-dnubit tad-dinja. Dannu l-ħaruf talla, dannu li neħi d-dnub tad-dinja, għeni naħna mistidina għal dil-likla tal-ħaruf mulej. Ma jissolix titfar is-saqaftin. Dejn biskelma waħda u ruħi tmuli u
Nitolbu. U Alla li tista' kollox, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti tġeddidna għas-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inselmu lil-Marija, slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapini, Sultana tal-Familja, ħarstek. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.